Iffirmat ftehim ta' kooperazzjoni f'dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa kif ukoll is-servizzi mediċi bejn Malta u l-Iżrael. Il-ftehim kien iffirmat qabel il-laqgħa bilaterali illi l-Prim Ministru Malti Dr. Joseph Muscat kellu mal-Prim Ministru Iżraeljan Benjamin Netanyahu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat it-tlieta filgħodu wasal għal żjara uffiċjali ta' 3 ijiem fl-Iżrael u l-Palestina. Joseph Muscat iddeskriva s-servizz tas-saħħa fl-Iżrael bħala world class. Il-ftehim kien iffirmat minn l-Ambaxxatur Malti għall-Iżrael Simon Pulicino u minn Oren David li huwa l-Ambaxxatur Iżraeljan akkreditat għal Malta residenti l-Iżrael. F'kummenti lil ġurnalisti Maltin, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal illi l-iktar qasam illi żewġ pajjiżi se jaħdmu flimkien huwa dak tal-onkoloġija. Dejjem ħares lejn l-Iżrael bħala wieħed mill-pajjiżi world class fil-qasam tas-saħħa. Fil-verità, naħseb flimkien mal-Istati Uniti huma l-aqwa pajjiżi, żewġ pajjiżi fid-dinja għal kura speċjalment fuq sma speċjalizzati ħafna bħall-onkoloġija, bħal kura għall-kanser. Il-Prim Ministru sostna li dan il-pjan ta' azzjoni huwa kontinwazzjoni ta' Memorandum of Understanding li kien iffirmat fl-2005 u li l-progress fuqu kien waqaf għal kollox. Qal li hemm rieda politika li din il-kooperazzjoni tirnexxi. Il-Prim Ministru qal li din iż-żjara fl-Iżrael qed issir fost l-oħrajn sabiex jissaħħu relazzjonijiet diġà tajbin li jeżistu bejn iż-żewġ pajjiżi. Dan f'kull qasam kemm ekonomiku kif ukoll dak turistiku fejn minn sena għal sena qegħdin jiżdiedu n-numru ta' turisti Iżraeljani li qegħdin iżuru pajjiżna fejn din is-sena żaru Malta mal-25,000 Iżraeljan. Joseph Muscat qal ukoll li waqt il-laqgħa ma' Netanyahu ġiet diskussa s-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani bil-Prim Ministru Malti jisħaq li l-istabilità fil-Mediterran u l-Lvant Nofsani huma kruċjali għal kulħadd. Muscat fiem lil Prim Ministru Iżraeljan li l-Gvern Malti ilu snin iżomm mal-prinċipju ta' żewġ stati billi jitwaqqaf ukoll l-Istat Palestinjan. Qal li ma' Netanyahu tkellem mod onest dwar il-pożizzjoni ta' Malta u jemmen li ġie stabbilit rispett reċiproku. Joseph Muscat qal ukoll li l-laqgħa ta' bejniethom qarbet aktar lejn xulxin liż-żewġ pajjiżi. Sostna għalhekk li l-laqgħa ma' Benjamin Netanyahu kienet waħda importanti mill-aspett multilaterali dwar is-sitwazzjoni fir-reġjun kif ukoll mill-aspett bilaterali għal dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa. Muscat u Netanyahu diskutaw ukoll bejniethom diversi suġġetti fosthom il-kooperazzjoni bilaterali, ir-riċerka u l-iżvilupp kif ukoll it-turiżmu. Min-naħa tiegħu Benjamin Netanyahu tkellem dwar il-bżonn ta' kooperazzjoni bejn Malta u l-Iżrael fl-oqsma tat-teknoloġija, saħħa, enerġija ħadra u speċjalment it-turiżmu. And we've had the opportunity to chart a common future together by the ministers and economic leaders that are here. I think there are many areas we can think of working together in. Science, technology, environmental protection, green energy, agriculture, and much more. Netanyahu tkellem ukoll dwar l-iżvilupp fl-Iran u qal illi jkun żball kbir jekk jitneħħew is-sanzjonijiet kontra l-Iran. Dan meta l-Iran jinsab tant viċin illi jikseb armi nukleari. Intant matul il-ġurnata ta' tlieta l-Prim Ministru kellu laqgħa mal-Ministru tal-Ġustizzja ta' l-Iżrael Tzipi Livni u wara nofsinhar kellu taħdidiet mal-Speaker tal-Knesset Yuli Edelstein. L-Speaker qal li pajjiżu jħares lejn pajjiżna bħala ħabib kbir. Wara nofsinhar il-Prim Ministru Joseph Muscat żar il-Yad Vashem li huwa il-monument li jfakkar l-Olokawst. Għal din iż-żjara Joseph Muscat kien akkumpanjat minn Martu Michel Muscat li kienet mistiedna uffiċjalment kemm mill-Gvern tal-Istat tal-Iżrael kif ukoll mill-Palestina. Qed jakkumpanjaw ukoll il-Prim Ministru fl-Iżrael u l-Palestina il-Ministri George Vella u Carmenu Vella kif ukoll id-deputat parlamentari Charles Baħaġar. Intant il-ħamis il-Prim Ministru Joseph Muscat mistenni li jiltaqa' mal-ogħla uffiċjali tal-kwartett li twaqqaf fl-2002 u li involvi l-ġnus Magħquda l-Unjoni Ewropea, l-Istati Uniti u Russja. Il-kwartett għandu mandat li jgħin id-diskussjoni ta' paċi fl-Lvant Nofsani u jgħin fl-iżvilupp ekonomiku tal-Palestina. Din il-laqgħa se tkun qed isir fuq stedina li saret lill-Prim Ministru Malti mill-eks Prim Ministru Ingliż Tony Blair. Intant il-ħamis wara nofsinhar iż-żjara tal-Prim Ministru tkompli l-ewwel f'Ġerusalemm fejn se jiltaqa' mal-President Iżraeljan Shimon Peres u wara jmur il-Palestina fejn se jkollu taħdidiet mal-Prim Ministru Palestinjan Rami Hamdallah fil-belt ta' Ramallah fix-xatt tal-Punent.